Il-Partit Nazzjonalista nieda dokument konsultattiv b'numru ta' proposti dwar l-immaniġġjar tal-iskart u ndafa pubblika. Matul konferenza tal-aħbarijiet fil-Balluta x-Shadow Minister l-indafa pubblika Yves Bonello spjegat li dan id-dokument ġie xpronat mill-frustrazzjoni tagħha għax fi kliema ma ridix tara aktar toroq u pjazzett merqin fl-iskart. Fost il-proposti elenkat sistema ta' kontenituri li jgħaddu l-iskart minn taħt l-art. Dawn ikunu bins li fuq il-wiċċ jidhru bħala bins normali imma taħt ikollhom kontenatur li jiġbor ammont kbir tal-iskart. Din hija proposta li mhux biss tgħin fil-problema estetika imma wkoll rigward l-indafa u s-sanità. Spjegat li bħala proġett pilota dan il-proġett jista' jibda billi jintużaw bring-in sites sakemm jiġu identifikati żoni dedikati għal dawn il-kontenituri. Qalet li din is-sistema se żżomm l-iskart aktar frisk, titnaqqas ir-riħa u jrażnu l-insetti u l-ġrieden. Sostniet li jekk 10% ta' din il-proposta tiġi attwata, 6,780 tunella ta' skart jinġabru ta' kull sena. Żiedet li għal żoni fejn dan mhux possibbli għandu jkun hemm trakkijiet magħmra b'mod li jkunu jistgħu jiġbru tipi differenti ta' skart f'daqqa u jisseparaw fl-istess ħin permezz ta' partitions fil-vetturi. Proposti oħra jinkludu l-elettrifikazzjoni ta' flotta tal-ġbir tal-iskart, użu tal-ilma riċiklat tal-ħasil ta' toroq u installazzjoni ta' e-bins fuq livell nazzjonali biex jiġu ottimizzati r-rotot u jitnaqqas it-traffiku. Dan fil-waqt li jiġbor informazzjoni dwar liema huma l-aktar żoni li minnhom jinġabar l-iskart. Il-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali Partit Nazzjonalista li jimxi Berras remarka dwar il-proposta tal-istudju tal-carrying capacity tem li dan huwa dokument proattiv li permezz tiegħu il-Partit Nazzjonalista qiegħed joffri soluzzjonijiet reali għaċ-ċittadini.